Il-maġġoranza tal-persuni li jgawdu mill-benefiċċju tal-kera huma persuni li jgħixu waħedhom jew inkella ġenituri li jrabbu waħedhom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ingħata rendikont dwar numru ta' benefiċċji li jingħataw mill-Awtorità tad-Djar. Ġie spjegat li madwar 2387 familja jgawdu mill-benefiċċju ġdid tal-kera li huwa kalkolat b'tali mod li l-ħlas tal-kera ma jeċċedix 25% tad-dħul ta' dawn il-persuni. Dan bil-għan li dawn il-persuni jkollhom biżżejjed dħul biex ikopru l-bżonnijiet essenzjali tal-ħajja. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes irrimarka li s-sussidju li kien jingħata kellu anomaliji fosthom ammont wieħed għal kulħadd. Dan għal kontlarju tal-benefiċċju li jingħata llum il-ġurnata li jiddependi fuq id-dħul tal-persuna. Fil-fatt, illum persuna tista' tingħata għajnuna sa massimu ta' 5,000 euro fis-sena. B'hekk, bħalissa l-benefiċċjarji qed jirċievu medja ta' 417 euro fix-xahar biex ikunu jistgħu ilaħqu mal-kera apparti dħul u benefiċċji soċjali. Dan ifisser li l-Awtorità fuq medja tal-familji kollha qed tħallas 2,783 euro fis-sena bħala benefiċċju tal-kera għall-2900 applikant li qed jirċievu l-benefiċċju. Min-naħa l-oħra l-applikanti jħallsu medja ta' 6,542 euro fis-sena għall-kera tagħhom. Fuq nota oħra, 84 familja gawdew minn skema ta' akkomodazzjoni urġenti f'każ ta' kriżi, fejn 80% tal-kirja ġiet koperta. Għal din is-sena biss l-ispiża laħqet l-94,610 euro, fejn in-nies jirċievu medja ta' 600 euro f'depożitu għall-kera u 600 euro oħra għall-ewwel kirja. Il-Ministru Galdes sostna li l-missjoni tal-Gvern mhijiex karità iżda stabbiltà. Ħloqna sistema li qed tiġġib il-progress. Sistema li bil-prevenzjoni qed wassal biex inqas nies jiġu fil-bżonn eċċessiv u li tajn lil min jirċievi l-għajnuna biex jimxi l quddiem. Il-Gvern mhux qiegħed biex jagħti l-karità u tajjeb li ninsistiha din, imma biex jibni sistema soċjali li ma nħallu l-ħadd waħdu u jagħtuh il-mezzi biex jimxi l quddiem u meta dan jiġi bżonna. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekej stqar li l-Awtorità qed tirċievi medja ta' 160 applikazzjoni ġdida fix-xahar u qed tilħaq firxa wiesa ta' nies. Fimna illi soluzzjonijiet differenti għal bżonnijiet differenti għandek il-qasam tal-housing soċjali, il-qasam tal-suq tal-kirjiet, però għandek il-qasam ukoll tal-housing affordabli. U hawnhekk fejn diġà b'mod konkret daħħalna l-benefiċċju tal-kera u qed ngħinu eluf ta' familji.